Il-familji fid-diversi forum tagħha u sitwazzjonijiet tal-ħajja li tkun qed tgħix fihom tibqa' fiċ-ċentru ta' ħidmietna biex Malta tkun ġusta magħha. Dan kien il-messaġġ li wassal il-Prim Ministru Robert Abela meta ltaqa' mal-familja Formosa fir-residenza tagħha f'Birzebbuġa. Familja li hija xhieda ta' kif il-politika tal-Gvern qed tkun infassla min-nies hekk kif kienet propju li suġġeriet il-kunċett tal-Carers Grant hekk kif wieħed mit-tliet qulied għandu diżabilità severa. B'dan il-grant qed jissarraf sostenn lill-ġenituri li jkunu kostretti jifqu jaħdmu biex jieħdu ħsieb lil ulidhom diżabilità li għandhom il-fuq minn 16-il sena. Fil-baġġit tas-sena d-dieħla din il-miżura se tissaħħaħ blotja issa se tiżdied b'487 u għalhekk titla' għal kważi 5,000 euro fis-sena. Dan wara li minn din is-sena bdiet titħallas daqs nofs il-paga minima. Konna ilna snin nissuġġerixxu din l-għajnuna għal familji bħalna illum għandi l-ibni adult imma grati li natajna widen, saħqet il-familja Formosa. Akkumpanjat mill-Ministru għall-Inklużjoni Giulia Farrugia Portelli, il-Prim Ministru saħaq li l-qasam ta' diżabilità jibqa' parti integrali fil-politika soċjali tal-Gvern li jwiesen u jgħin lil kulħadd, iżda l-aktar lil min jeħtieġ spalla. Ġie notat ukoll kif il-baġġit tas-sena d-dieħla saħħaħ miżura li tajn il-ġenituri ta' persuni diżabilità billi żdied il-kreditu tat-taxxa fuq terapija ta' wlied b'diżabilità bi 300 euro biex issa se jitla' għal 500 euro. L-inklużjoni tibqa' punt importanti f'dan il-qasam fejn il-Gvern żdied l-allokazzjoni għall-iskema ta' assistenti personali lil persuni b'diżabilità b'1,000,000 euro biex issa l-investiment se jiżdied għal 5,200,000 euro. F'diskussjoni mal-familja l-Prim Ministru irrimarka li t-titjib fil-kwalità tal-ħajja tal-familji jibqa' lan ewlieni tal-Gvern filwaqt li jaċċenna li l-budget soċjali li jaħseb ukoll għall-futur ta' dan il-pajjiż huwa parti mill-programm ta' ħidma tal-Gvern Malta flimkien u fisser kif ix-xhur li ġejjin se jkunu importanti biex il-miżuri ikunu implementati biex bihom igawdu il-familji u Malta tkun ġusta ma' kulħadd.